Skema l-proġett ta' riċerka diġitali mħabbra l-ewwel darba. Din ser tkopri €1,200,000 mifruxa fuq sentejn. b'600,000 din is-sena jingħataw għal proġetti dwar teknoloġiji innovattivi. Bil-fondi riċerkaturi minn kumpaniji privati u pubbliċi potenzjalment jistgħu jibbenefikaw minn massimu ta' €200,000 għal kull proġett. Din l-iskema qed titmexxa mill-Kulleġġ tal-Arti, Xjenza u Teknoloġija u mill-Awtorità Maltija għall-Innovazzjoni Diġitali. Tabret ukoll għat-tielet darba skema eżistenti tal-awtorità li ser tkopri €120,000, massimu ta' €40,000 għal kull proġett. B'din l-iskema riċerkaturi pubbliċi u riċerkaturi privati li qed jaħdmu ma' entitajiet pubbliċi jistgħu jirriċerkaw teknoloġiji innovattivi applikati biex jitejbu s-servizz tal-kumpaniji tagħhom jew joffru servizz aħjar lill-pubbliku. Kenneth Brincat, il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija l-Innovazzjoni Diġitali qal li fil-5 snin minn kemm ilha topera l-awtorità saru kisbiet importanti. Biex itejbu jew is-servizz tagħhom jew biex joffru servizz aħjar lill-pubbliku jew eżempju wieħed mill-proġetti li kellna tista' timmeljora l-esperjenza tat-turist fil-postijiet turistiċi. Dak kien proġett li għamlu s-Soprintendenza tal-Patrimonju Nazzjonali. Huma proġetti li fl-aħħar mill-aħħar l-intenzjoni tagħhom huwa li jtejjeb il-benessere ħanejtek tagħna l-koll. Il-Ministru għall-Ekonomija, Intrapriża u Proġetti Strateġiċi Silvio Xkemre qal li l-avvanzi fit-teknoloġija huma kruċjali. Minħabba li Malta qed timxi lejn mudell ekonomiku bbażat fuq riċerka u l-innovazzjoni. Bl-aspett diġitali jingħata importanza għaliex irendi riżultati ekonomiċi pożittivi mingħajr impatt negattiv fuq l-ambjent. Għalli fl-aħħar 5 snin jekk ikun ikkunsidrat is-sem tat-teknoloġija apparti mill-element tal-gaming, l-attività mit-teknoloġija kibret bi 300%. Jfissirx li il-prodott jew is-servizz li ħajoħroġ minn dik ir-riċerka ħajjingħata biss ġewwa pajjiżna, imma li inti jkollok kumpanija li toħroġ b'idejja xi ħaġa ta' riċerka li mbagħad tirriżulta fi prodott jew servizz u dak il-prodott u servizz jista' jiġi offrut imbagħad madwar id-dinja u hekk li inti tista' tara li jkollok pakket kabbir ekonomiku f'dan is-sens f'dawn il-kumpaniji li nemmen li għandna nkomplu ninvestu aktar fihom. Huwa qal li l-Gvern huwa fiduċjuż li dawn il-fondi ser ikomplu jsaħħu wkoll investiment dirett barrani lejn Malta.